Mal-100,000 familja se jibda jaslilhom it-tieni pagament tal-kol addizzjonali. Dan il-pagament ta' bejn €100 u €1,500 se jasal għand il-familji sas-Sibt li ġej. Bejniethom se jirċievu aktar minn 17 miljun euro. Dan il-benefiċċju li jmur lil hemm il-kumpens għall-għoli tal-ħajja iddaħħal għall-ewwel darba fl-2022 u bbenefikaw minnu kważi 96,000 familja. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali Mark Musu ħabbar li din id-darba se jitħallsu 3,500 familja oħra. Dan wara li ġie stabbilit id-dħul tagħhom u għalhekk dawn il-familji se jirċievu mhux biss il-pagament ta' Mejju iżda wkoll dak li jingħata f'Diċembru li għadda meta dakinhar kienu ntbagħtu ma' 16 miljun euro oħra lil familji intitolati. Is-Sur Musu spjega wkoll li l-benefiċċju se jingħata lil dawk li dħul bażiku tagħhom huwa inqas mid-dħul medjan nazzjonali li jlaħħaq 18,155 euro għal persuna weħeda. Jibbenefikaw ukoll il-familji li dħul tagħhom ma jaqbisx il-50,000 euro fis-sena. Spjega li aktar ma dħul ikun baxx u aktar ma jkun hemm membri eleġibbli fil-familja akbar ikun l-ammont tal-benefiċċju. L-aktar li se jibbenefikaw minn din il-miżura huma persuni waħedhom jew kważi 41,000 persuna. Fi żmien sena dawn se jkunu nataw għajnuna ta' bejn €100 u €378 għall-għoli tal-ħajja. Kważi 25,000 koppja se jirċievu bejn €182 u €757 f'sena, waqt li 33,000 familja bit-tfal se jirċievu bejn €272 u €1,500 fis-sena. Is-Sur Musu qal li 43,000 familja minn dawn qed jgħixu f'riskju ta' faqar u spjega għaliex l-għajnuna qed tintbagħat ukoll lil persuni jew familji li mhumiex f'dan ir-riskju. Kumpensa l-aktar lil dawk li jinsabu f'riskju ta' faqar, imma trid tgħin ukoll lil dawk il-familji li minkejja li ma jkunux f'riskju ta' faqar jista' jkun li jkunu ftit il fuq minn dak ir-riskju u inti trid tgħinhom sabiex kemm jista' jkun ma jaqgħux f'riskju ta' faqar. Statistika mogħtija lill-midja turi li żewġ terzi ta' dawk li se jirċievu dan il-benefiċċju huma koppji bit-tfal li mhumiex fir-riskju tal-faqar. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon fisser din l-għajnuna bħala investiment ta' 33 miljun euro fil-bwiet tal-familji Maltin u Awċin. Għalli din l-għajnuna tista' tingħata għax Malta għandha ekonomija b'saħħitha u l-ikbar tkabbir fost il-pajjiżi Ewropej.